Il-problema tal-iskart f'Malta ħarbet għal kollox minn taħt idejn il-gvern li reġa' qed jirrikorri għar-rimi fil-Matab biex jipprova jsolvi l-ammont ta' skart li qed jakkumula. Ritratti li waslu għand Net News juru kif issa anke s-saqqijiet qed jintefgħu fil-Matab. Dan għal kuntrarju ta' dak li kien isir fil-passat fejn dawn kienu jiġu esportati barra minn pajjiżna biex jitqattaw. Din mhijiex l-unika problema li gvern Laburista ilu jaffaċċja l-aħħar snin. Ripetutament kellna l-problema ta' ċentri għar-rimi tal-iskart gof li lum il-ġurnata spiċċaw dominati minn muntanji ta' skart. Suppost li dan l-iskart jiġi esportat kemm biex ma jakkumulax imma wkoll biex jitnaqqas il-periklu ta' inċidenti bħal nar li kien żviluppa sentejn ilu f'dak ta' Sant'Antnin f'Witilajn. Madankollu ħarsa lejn iċ-ċentri tal-iskart madwar pajjiżna juru li dan mhux iseħħ b'dawn iċ-ċentri li minflok spiċċaw bħalli kieku miżbla. Fl-aħħar jiem Net News segwa s-sitwazzjoni tal-impjant ta' Sant'Antnin fejn jidher li n-nar qawwi li qered dan iċ-ċentru sentejn ilu ma llem xejn lill-amministrazzjoni. Hawnhekk qatt mhu suppost jintuża bħala warehouse tal-iskart dal-ammonti. Ħallew ħafna ħġieġ, ħafna plastik, inħaraq. Dam jumejn ħaraq niżlet ix-xedd u għadak sal-lum. Il-konsegwenza ta' dan hi li residenti għadhom sal-lum il-ġurnata jissapportu r-rieħa li f'xi ġranet tkun insapportabbli. Buħut jakkużaw ukoll li qed isofru problemi ta' saħħa bil-konsegwenza ta' dan.